Bis-saħħa tal-Mission Fund jiġu professuri minn barra iżuru l-pazjenti, jgħidulhom Flying Doctors. Din ir-runway, ġifieri mhux bit-tarmak jew hekk, ta' runway fil-ħamrija. Ġira x'periklu jinżel dan l-ajruplan. Però l-ajruplan jiena rajtu bħala tama għal dawn in-nies. Għaliex jiġi tabib fuqu, waslu hawnhekk jagħmel jumejn hawnhekk non-stop jagħmel operazzjonijiet lin-nies u jerġa' jitlaq. Huwa tama n-nies għax hawnhekk sfortunatament it-tobba huma very limited u s-surgeons ma tantx hawn, allura jridu jtiru u jdumu ġifieri, jiġu minn ħafna l-bot. Jiġu jew minn Nairobi jew minn Moshi Tanzania ikunu speċjalisti Afrikani, ħafna drabi mill-Kenja jew mit-Tanzania ikunu nagħmilhom ħafna bravi ħafna. Mhumiex laki bħalna, fimt? Biex inqalalna xi ħaġa aħna morru għand tabib. U x'inha konna bżonn operazzjoni ġast ituna l-ħin u nagħmluha u hekk rridu jistennew sakemm ikun available tabib li jiġi darba fix-xahar jew darba f'xahrejn. Bit-telefonata tiegħek dawn it-tobba jibqgħu jtaffu l-uġigħ u jfejqu lil ħafna tfal morda. Grazzi tal-li seċċemper.